Nilqawkom għal podcast ieħor il-Biskuttin. Il-Biskuttini fħal il-ħmir, pero nfakru wkoll illi il-Biskuttini ikunu fl-ogħla riċevimenti fosthom it-tiġijiet. Għamu pjaċir narakom hekk. Let's go. Ejju. Maħniex ħamalli. Grazza talla. L-ewwel impressjoni tgħid il-Madonna ma deritx lil Bernardet biss, deret lilha wkoll xi wiċċa ħelu. Ħafna. Meta tiġġieled magħha jisa pitbull. Ejja, meta jkollha problema. Aħna ma nafuhiex hekk. Aħna konna triangle. Kellek il-Kalvanja li huwa il-ġigant tal-mediċina li jolla r-rata tal-fejqan minn 40% tal-85%. Illallu mhux xajta di. Għandek il-Angel klassi li tara tiddilja ma daw ta' barra minn Malta, f'kull proġett tara tiddilja mal-avukati, mal-structural engineer, u jiena ta' triq, ġivi salvaċ ta' triq li, per eżempju, daw li kollom għaddiet, per eżempju, tal-boċċi, tal-regatta, Arak sejjer. Il-gazini fidejk. Il-gazini, home, emek home jena. U inti għandek bżonnom kolla daw. U inti home xi plat bebbu, xi. Oh, mela. Għaddi ġi super home un-bat, funda. Għalt li jien mux ħanna ħaddem, infatti jien ma naddif minn fej il-kamra tijaw, ġiviri għax inti għadek tisma l-feelings. Aħna per eżempju fġili fissija ta' fil-ħodu naqtaw it-tok, kien konna nersi semmek, so naqtaw it-tok. Min ħajċempillu, għaxu l-approach tijaw kien joħroġ, xitri, l-għol ġiġ kelmiet. L-għol ġiġ kelmiet, emmek ma ċempillux, jgħidek dar-boħra li t-ċempel, jien irrit nkun naf xinu jiġri, le taċċa ħafna, ġiviri, irrit noqt infema, sej ma jkollix paċenzja nfijem. Ġiviri kikun naħseb ma ntqajċ maħan nibla abdominal sena, ġiviri taċ